Illum se naqra novella bl-isem L-Anġlu, miktuba minn ħabib kollega tiegħi Ernest Vella. L-istorja, il-novella jisimha L-Anġlu u din inkitbet fl-20 ta' Settembru 1997 u kienet rebħet l-ewwel premju sentejn wara f'konkors tan-novelli organizzat mill-Laqda Letterarja Maltija. Mela L-Anġlu ta' Ernest Vella. Wara li daq l-aħħar tokki tal-qampina u għala il-bib tal-kampnar, is-sagristan dar dawra mal-Knisja tefa' d-dwal ra li kullimkien imsakkar u għal sekonda waqaf biswit il-bib ta' barra. Kien ħopjati l-aħħar titwila, aktar milli biex jaċċerta ruħu li maħalla l-ebda xwejħat werden f'qalba r-Rożarju jew li xi ferawn mistoħbi wara xi kolonna. Din l-aħħar titwila s-sagristan kien iqisha bħal marka ta' tmiem il-ġurnata. Il-Knisja mitfija fejn isaltan biss is-skiet u r-rifless tal-qabex armajn issa mitmum fuq il-ġebla bajdanija kien iserħu u jfakru li għaddiet ġurnata oħra li minkejja it-taħbit u s-saram intemmet b'wiċċ il-ġid. Olla ħarstu lejn il-koppla bajdanija u lemmaħ l-anġli żgħar biswit l-istatwi kbar imqita imwaħla mat-tambur tal-koppla. Donhom iridu jinqalgħu imma imwerra minn dak l-għoli. Bissemt bissima ħafifa, lewa rasu għal fuq spaltu l-leminija biex dar ħajoħroġ. Filwaqt li berba żaqżiqiet sakkar il-bib tqil tal-faċċata. Fil-pjazza ma kien fadal l-ebda ruħ. Il-każini wkoll tbatlu. Ta' l-aħħar ħarsa lejn il-Knisja ta' qalbu, baxxa rasu b'tislima u rħila b'pass maġġel lejn id-dar. Mat-tisbita tal-bib tqil, id-dawl ħamrani tax-xema fil-lampir kixef parajnejn bojot li b'taħrika iebsa iċċaqalqu. Le, ma kienx skerz tad-dawl li nemnem għax tassew il-ġebla li minna kien imsawwar l-Anġlu ċkejkuni bħal donna ħadet il-ħajja. Le, ma kienx sforz tad-dawl li nemnem għax tassew il-ġebla li minna kien imsawwar l-Anġlu ċkejkuni bħal donna ħadet il-ħajja. Aktar ma beda jgħaddi l-ħin, l-għajnejn inħallu mill-lebusija tal-ġebla fejn bdew iżebġu bħalli kieku jridu jaħkmu kollox bħarsa waħda. Sa fl-aħħar, il-moħħ bħal funtana beda jfexfex fi ħsibijiet u l-għajnejn setgħu jitħarku. U seta' jara. Tbissem l-Anġlu żgħir tal-ġebel, tbissem bissima ħelwa li dak konxju mit-twelid ħajtu jaf biss jitbissem. Tbissem u dawk ħaddejħ tal-ġebel leħmu bid-dawl nemniemi jitliem tal-lampir. U hekk kif ħarstu waqgħet fuq dawk ta' bħalu, iebsa, mejta, iħarsu ċassi lejh, donnu ma kien qed jiġri xejn, sewwet qalbu. U tbissima ħelwa li xielet wiċċu kesħet bħal ġebel mejjet ta' madwaru. Iċkejken Anġlu tħawwa ta' xħass u kien maħluq biss biex juri u mhux biex iħoss u hekk kif dawk ta' madwaru ġabuh f'sensieħ li sa sekonda ilu u kien ġebla mejta bħalhom fejn ma jistax iħoss lanqas il-ħsieb u kien maħluq biss biex juri u mhux biex iħoss. U hekk kif dawk ta' madwaru ġabuh f'sensieħ li sa sekonda ilu u kien ġebla mejta bħalhom fejn ma jistax iħoss lanqas il-ħsieb, intrikeb minn biża' kbir. Twerwer għaliex induna li rifes f'dinja ġdida u li postu issa ma kienx għadu aktar hemm. Ipprova jerġa' lura għalli kien u f'salt wieħed għajnejh ibbiesu. Imma
kien biss qed jitħaq bih innifsu. Issa ta' xejn. Ma setax jerġa' lura. Ma setax ikun mejjed meta hu ħaj. Kellu jagħżel. Imma mhux veru, ma setax jagħżel. Issa law ħaj. Għajnejh infetħu u raġgħu bdew iżebġu b'dik il-ħeġġa ta' qabel. Għamel sforz kbir. Eżżes snienu sa ma rnexxielu jaqla rasu minn mat-tikħil tal-ħajt. Fil-ħemda tal-Knisja, il-biċtejn tikħil li waqgħu dwew daqs li kieku żewġ ċakiet imwadba b'idla minn id żagħżugħ li brabja temm il-ħajja isabbat id-dwejjaq ta' ħajtu f'żewġ ċakiet imsabta mal-blat. L-Anġlu żgħir imkaħħal mat-tambur tal-kopla sar konxju tal-ħlejjaq mejta mdawra madwaru. Il-ġebel mirqum forom ta' iżdra imnifsejn, għajnejn, idejn, saqajn li isfel fl-art ikunu laħam jaħarqu u jibaqbqu bil-ħajja, għan fuq kienu ġebla bajdanija mejta. Ħassu jismod bil-ħajja u ġismu għam biex jirribella. Imma ma setax jiċċaqlaq għax kien għadu kkalzrat bis-siment imkaħħal mal-kopla. Għal darba oħra reġa' għamel sforz sabiex jiċċaqlaq u jinqala minn mal-ħajt. Imma l-għajnejn mejta ta' madwaru kienu għadhom jawru fih u jdajfuh. Faċċata tiegħu Ester, forma ta' mara mill-isbaħ u bil-bosta imqita, kienet b'surità ċassa takkużah bħalli kieku wettaq rejat kontra l-istess natura li ħalqitu, kontra l-istess Alla li wettaq dan kollu. Għajnejh fiss ittapnu u id-dmuħ ta' bosta ħsus maqda f'xulxin f'qalb il-povru Anġlu ċkejkuni leħem mal-wardiet ta' wiċċu xpakkati b'enerġija li nifs il-ħajja biss jafjati. F'moħħu għawar ħsieb ikraħ. Ħsieb li ħalef il-qerda tiegħu. Rom ibbalzmati mejta jistkerħulu u fis-sikta tagħhom semaħħhom jakkużawh. Int ġebla bħalna, mollekuli ta' ġebel mejjed, minn xejn aktar, xejn inqas. Ġebla bħalna. L-iskultur li naqxek dak ħaj, ġismu sħun għax ġo fiehem id-demm, ilma ħamrani baqbaq bil-ħajja. Imma int laħam m'għandekx, int ġebla kiesħa, mejta, fossila, fdal ta' ħajja li għaddiet. Hija tmur kontra n-natura tiegħek stess. Għaliex trid tkissel l-ordni tal-ħolqien? Int ġebla mejta li ma tistax tgħix. Ma felaħx iżum. Issa la daq il-ħajja ma setax iħallija taħrablu hekk minn taħt idejh, għax għalkemm kien għadu fl-ewwel ħinijiet ta' ħajtu, kien ġaqara f'dak li kiseb u bl-ebda mod ma rrid li jibqa' mkaħħal hemm fuq jissara mal-mewt li ridet taħkmu mill-ġewwieni. Kien ejja jissara u d-dubji jaf ġo fih taqluh. Għal waqt mhux ħażin waqaf ixaqleb rasu minn ġenb għal ieħor u jireċ għan-nifs għala għajnejh biex jistrieħ minn dawk l-għajnejn ċassi mejta. Xi ħtija kellu li natalu l-privileġġ tal-ħajja u qatt ma talab għalih. Meta talab għal dan il-privileġġ kien ġa ħaj għaliex kieku ma kienx ikun kapaċi jaħseb u jixxennaq li jduq nifs il-ħajja. F'dak il-waqt bexxa għajnejh u għolla ħarstu l-fuq mill-kopla fejn mit-tieqa kienu jidru jibru l-istilel lejlija. Bħala għamat intrefa minn għajnejh u wiċċu xel bid-bissima għaliex induna li dan kien rigal li natalu. Għaliex u għalfejn ma setax jifhem u forsi wara kollox ma kellux jifhem għalfejn u mhux is-sura gburija tar-Re David jew il-ġebla mqita ta' Ester, tbissem b'mod naturali. Beżaq minn ħalqu żewġ żrariet oħra hekk li l-Knisja dwiet bid-daħka ta' ħlejqa innoċenti, tifraħ bir-rigal tal-ħajja.
Ġisem ċkejken beda jnemnem f'dik il-pożizzjoni marbuta mal-ħajt. Ried bil-forsi miss bidejh lil zaqqu, il-saqajh, il-rasu, il-lajnejh. Ried bil-fors iħoss in-nifs jaħraq fuq il-pali ta' jdejh. Ma kienx jaf se jaqbad jagħmel, jew minn fejn għandu jibda. Iżda ħass xi jgħidlu li postu ma kienx għadu hemm. Postu issa mal-ħajjin. Għala għajnejh, ġibet nifs twil li kien għoddu xpakkalu l-qafas ta' sidru u bisforz kbir irnexxielu jaqla' idu l-leminija. Spaltu x-xellugija mid-dera kellha aktar siment għax dam aktar jissara magħha. Imma sa fl-aħħar ġebbet minn hawn, imbotta minn hemm it-tikħil ċeda u drijaw kien ħieles. Straħa l-ftit, imbagħad biskoss qawwi ħeles lil ġwinħajh mit-tikħil tal-ħajt kiesaħ.